Ir-rata allarmanti ta' nies li qed imutu kawża ta' fatalitajiet fit-toroq tagħna waslet biex terġa' tibda topera fondazzjoni bl-isem ta' Two Wheels Foundation, għaqda mhux governattiva li l-għanijiet tagħha huma bbażati fuq is-sigurtà ġenerali fit-triq. It-tħejjiet biex din il-fondazzjoni terġa' tieħu s-saħħa kienu ilhom għaddejjin mhux ħażin u s-sena d-dieħla se tkun qed tittella kampanja tarfien dwar is-sigurtà fit-toroq bl-isem ta' Jiena x'nista' nagħmel aħjar. Dan tħabbar minn Daniel Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li flimkien ma' sħabu volontira, ħafna minnhom sewwieqa tal-muturi, se jkunu punt ċentrali biex din il-kampanja timxi mal-awtoritajiet konċernati. F'dan l-aħħar xhur kienu bosta dawk li bdew jinteressaw ruhom biex jinstabu alternattivi ħalli jitnaqqas l-ammont ta' inċidenti fatali fit-toroq. Madana kollox se tkun qed tagħmel din il-kampanja differenti minn oħrajn. Minn barra l-kampanji edukattivi, aħna li ħanamlu differenti u li ħanibdew l-edukazzjoni minn naħa ta' tfal, ġifieri sa nduru l-iskejjel, sa nagħtu edukazzjoni hemmhekk. Minn hemm sa nimxu għall-medja, xi ħaġa li hija normali, però ħanimbuttaw li tkun iktar regolari u magħhom se nagħmlu iktar laqat mal-awtoritajiet konċernati. Il-laqat mhux se jkunu sempliċement laqat, se jkunu laqat b'deadlines. Ġifieri aħna se nkunu rridu quddiem għajnejna, isma' sa jsir din sa dik it-tali ġurnata. Priorità se tkun ukoll li l-pubbliku jibda jiġi iktar marraf biex jagħmel użu mill-muturi. Skont ċifri maħruġa mill-istess għaqda jekk 10% tas-sewwieqa jibdew jużaw il-muturi, it-traffiku jonqos b'40%. Borg irrimarka li hemm bżonn li tingħeleb din il-perċezzjoni li l-muturi huma perikolużi billi anke jibdew isiru b'mod aħjar it-tiswijiet fit-toroq.